a journey through history and culture, exploring Malta's rich religious heritage. Each site is a hidden gem with its own story of faith, art, and culture that for centuries shaped the Maltese people. Whether you are interested in history, art, or simply seeking a moment of peace, Church Trails are a unique experience for you. Follow the trail, witness the faith. Nilqakom għal-quddiesa tal-lum immexxija minn Dun Stefan Attart, dekan tal-Fakultà tat-Teoloġija. Fl-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Missieru l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Uti llum il-Knisja tiċċelebra t-tifkira ta' San Dominku, saċerdot, illi twilet fit-12 seklu fi Spanja. San Dominku għex ħajja ta' faqar, kien jitkellem fuq Alla u ma' Alla kontinwament. Ma mbagħad f'mument tal-ħajja tiegħu, peress li kienet jaħdem ħafna kontra ereżija li kien hemm f'dak iż-żmien, iddeċida li waqqaf l-ordni tal-predikaturi, ġifieri id-Dominikani, jekk imsejħa Dominikani. Biex huma bl-evanġelizzazzjoni, bil-predikazzjoni tagħhom propju jwasslu l-verità tal-Vanġelu ta' Ġesu u jagħmlu l-ġid b'dan il-mod lill-Knisja u lis-soċjetà. Allura tajjeb li llum nżommu fil-qalb tagħna u fit-talb tagħna b'mod speċjali l-ħutna id-Dominikani nitolbu għalihom, nitolbu għall-ordni tagħhom biex tkompli tikber u tkompli tagħmel il-ġid fid-dinja kollha. Ħuti jew narfu ħtietna biex nitejgħu tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Int li lqajt b'imħabba kbira l-indima ta' Pietru mulej ħniena. Mulej ħniena. Int li wett il-ġenna lil ħallil it-tajjeb, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int li tidħol għalina midinbin quddiem il-missier mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Mulej int għamilt lil San Dominku predikatur mill-aqwa tal-verità tiegħek. Għamel li huwa jgħin lill-Knisja tiegħek bil-merti u t-talim tiegħu u li jidħol għalina quddiemek bit-talb qaddis tiegħu. Dan nitolbuh b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Profeta Ġeremija. Araw, għad jiġi żmien oraklu tal-mulej, meta jien nagħmel patt ġdid ma' dar Iżrael u dar Ġuda. Mhux bħal patt li għamilt ma' missirijiethom fi żmien meta qbadthom minn idejhom biex rixthom mill-art tal-Eġittu. Il-patt tiegħi li huma kisru għalkemm jien kont l-arus tagħhom, oraklu tal-mulej. Imma dan ikun il-patt li qed nagħmel ma' dar Iżrael wara dawk il-jiem, oraklu tal-mulej. Inqiegħed il-liġi tiegħi fosthom u niktibha f'qalbhom u jiena nkun Alla tagħhom u huma jkunu l-poplu tiegħi. Ma jgħallmux iżjed lil xulxin u ħadd ma jgħid lil ħuh ara fil-mulej għaliex il-koll kemm huma jkunu jafuni miż-żgħir sal-kbir, oraklu tal-mulej. Għax jien naħfrilhom ħżunithom u ħtijiethom aktar ma niftakarhomx. Il-kelma tal-mulej, irroddu ħar lill Alla. Oħloq fija qalb safja o Alla
Ngħidu Oħloq fija qalb safja o Alla. Oħloq fija qalb safja o Alla, u spiritu qawwi ġeddet fija. La twarrabniex minn qudiemek, tneħħix minni l-ispiritu qaddis tiegħek. Ngħidu flimkien oħloq fija qalb safja o Alla. Rod li lejna tas-salvazzjoni tiegħek u bi spiritu qalbini wettaqni. Lil-medinbin nallem triqatek u l-ħatjin lejk jerġgħu lura. Flimkien oħloq fija qalb safja o Alla. Għax lilek ma jogħġbokx is-sakrifiċċju, noffrilek vittmi maħruqa u ma tilqaħħomx. Is-sakrifiċċju tiegħi o Alla u l-qalb niedma, qalb maqsuma u sobina ma twarrabix o Alla. Flimkien oħloq fija qalb safja o Alla. Inti Petru, u fuq din il-blata jiena nibni l-Knisja tiegħi u s-setat tal-infern ma jelbuwix. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-aħbar it-tajba skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu wasal fl-inħawi ta' Ċesarija ta' Filippu u staqsa lid-disċipli tiegħu u qalilhom: Min jgħidu n-nies li hu bin il-bniedem? Huma weġbuh xi wħud Ġwan il-Battista, oħrajn Elija u oħrajn Ġeremija jew wieħed mill-profeti. Imma intom min tajdu li jien staqsihom? U qabes xmun Pietru qallu: Inti l-Messija, bin Alla il-ħaj. U Ġesu wieġbu u qallu: Ħini int xmun bin Ġona, għax mhux bniedem tad-demm u l-laħam u rigdan, imma missieri li hu fis-smawiet. U jiena ngħidlek, inti Pietru, u fuq din il-blata jiena nibni l-Knisja tiegħi, u s-setat tal-infern ma jelbuwix. Jiena natik l-infietaħ tas-saltna tas-smawiet, u kull ma torbot fuq l-art ikun marbut fis-smawiet, u kull ma tħol fuq l-art ikun maħlul fis-smawiet. Imbagħad li disċipli tiegħu wissihom biex ma jitkellmu ma' ħadd fuq li huwa l-Messija. Minn dakinhar Ġesu beda juri lid-disċipli tiegħu li kien meħtieġ għalih li jmur Ġerusalemm, isofri ħafna mix-xjūħ u l-qassisin il-kbar u l-kittieba, joqtluh u fit-tielet jum iqum. Pietru ġibdu leħ u beda jlumu u jgħidlu: Alla ħares mulej, ma jkun qatt li dan jgħaddi minn għalik. Iżda Ġesu dar u qal lil Pietru: Itlaq minn qudiemi ja xitan, int fixkil għalija, għax m'intix tqis il-ħwejjeġ ta' Alla imma qiegħed taħsibha ta' bniedem li int. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Jekk tħares lejn it-Testament il-qadim, tinduna illi kważi fuq kull paġna ta' Testament il-qadim biex ngħidu hekk, hemm l-istess messaġġ li huwa kontinwu. U l-messaġġ huwa dan: jekk tobdi tgħix, jekk ma tobdix tmut. Alla kontinwament b'xi mod jew ieħor permezz tal-profeti u permezz tal-persuni oħrajn iwassal dan il-messaġġ lil poplu tiegħu. Jekk tobdi tgħix, jekk ma tobdix tmut. Imma hija kwistjoni ta' obbedjenza, allura nafu li kellhom il-kmandamenti li Alla kien ta' permezz ta' Mosè u kienu propju ċentru l-pedament tal-ħajja tal-poplu ta' Alla. Kollox imdawwar madwar dawn il-kmandamenti. Però fl-istess ħin naraw li l-mulej ried minkejja dawn il-kmandamenti, dawn l-liġijiet li kienu importanti, ried juħodhom f'direzzjoni differenti. Ġifieri l-ewwel hemm din l-idea ta' ordnijiet, ġifieri anke l-kliem li jintużaw fit-Testament il-qadim insibu l-kliem pereżempju bħal liġijiet, kmandamenti, ordnijiet, il-preċetti tal-mulej, ħafna kliem differenti biex jiddeskrivu l-istess realtà li l-bniedem irid ikun soġġett għal Alla, irid jobdi. Imma mbagħad permezz tal-profeta Ġeremija, il-mulej li l-poplu tiegħu itellaw fuq livell ġdid, fuq livell ieħor. Jgħidu verament hemm il-liġijiet li kienu hemm biex jgħinuk. Imma jien issa nixtieq indaħlek f'tip ta' rapport miegħi, f'tip ta' relazzjoni miegħi illi ma tiddependix fuq il-kmandamenti.
imma hija iktar għolja mill-kmandamenti, hija xi ħaġa iktar speċjali minnhom. U propju permezz dan il-profeta il-mulej jurina illi il-kelma tiegħu, il-liġi tiegħu huwa se jnaqqaxa, se jiktibha fil-qlub tagħna. Bħalma permezz tal-profeta Iżajija il-mulej jgħid illi huwa naqqax l-isem tagħna fuq il-pala ta' jdejh biex kontinwament jara l-isem tagħna u jagħtina attenzjoni sħiħa għaliex aħna din qudiemu kontinwament, hekk bl-istess mod il-mulej tgħidilna jiena nixtieq illi l-liġi tiegħi tkun miktuba ġol-qalb tagħkom. Jiġifieri mhux kwistjoni ta' xi impożizzjoni minn barra imma tkun relazzjoni ta' mħabba. Fil-fatt anke lil poplu huwa jgħidlu jiena kont l-arus tagħkom. Jiena l-arus tagħkom, dan huwa dialogu illi l-mulej jixtiequ nafu illi bejn l-arajjes m'hemmx kmandamenti u liġijiet u ordinijiet. Hemm l-imħabba. L-imħabba tissupera kull liġi. Fil-fatt, pereżempju, aħna nafu kultant inkunu barra fil-kampanja, pereżempju, ġieli naraw jew anke għal b'xi bini u tara sinjal. Titfax żibel hawn, tarmix żibel hawn. Isu hija stramba dina li aħna l-Maltin għandna bżonn min jiktbilna di biex narawha. Din l-istruzzjoni illi m'għandniex inħammġu l-post. Aħna l-Maltin sfortunatament ukoll indorrin ġieli tħares madwarek anzi don wissa naqas dan il-fenomenu illi tara anke xi saqqijiet barra f'xi għalqa u xi washing machine u dal-affarijiet kollha. Imdorrijin nitfgħu narmu barra. Imma min iħobb l-ambjent, min iħobb jara ambjent nadif u sabiħ, m'għandux bżonn min jiktiblu tarmix żibel hawn. Għalfejn għaliex hemm l-imħabba, hemm ir-rispett. U l-mulej propju din hija l-qabża ta' kwalità illi xtaq jagħtina u għalinna li se jagħtina permezz tal-profeta Ġeremija. Illi ma jkunx hemm bżonn impożizzjoni minn barra imma li l-imħabba lejn Alla u l-obbedjenza lejh lejn il-kelma tiegħu tkun xi ħaġa spinta minn ġewwa, mhux sfurzata. U għalhekk il-mulej jurina din il-qabża ta' kwalità fis-sens illi maħniex aktar skjavi illi rridu nissottomettu ruħna u nobdu bil-fors imma aħna ulied. Anzi l-arajjes tiegħu illi tħanna f'din it-tip ta' relazzjoni mal-mulej. Dan huwa dak li għalih il-mulej tisejħilna u tajjeb illi nsaqsu lil nfusna il-ħajja nisranija tagħna aħniex qed ngħixuha bil-biża', ngħixux il-kliem ta' Ġesu nibduhomx għax bil-fors, jew għaliex verament nixtiequ nkunu bħalu, nixtiequ nitlu fiktar intimità miegħu. Ikun infaħħar Ġesu Kristu, dejjem ikun infaħħar. Aħna u nifirħu llum mal-Knisja kollha waqt li qegħdin niċċelebraw il-festa ta' San Dominku nitolbu l-Alla bil-ħerqa kollha u ngħidulu ibad mulej ħaddiema fil-Knisja tiegħek. Ibad mulej ħaddiema fil-Knisja tiegħek. Fil-providenza tiegħek mulej intbagħat lil San Dominku biex iġġedded il-Knisja tiegħek. Żomm ħaj l-Ispiritu tiegħu fostna f'dan iż-żmien ta' tiġdid wara l-Konċilju. Nitolbu ibad mulej ħaddiema fil-Knisja tiegħek. Inta żilt lil San Dominku biex ixandar il-verità tal-fidi u jreġġa' lura fih dan il-Knisja l dawk li tbedu minnha. Ħaffef il-waqt li fih dawk kollha li jistqarru li Kristu u l-mulej ikunu l-koll flimkien fil-Knisja waħda tiegħek. Nitolbu ibad mulej ħaddiema fil-Knisja tiegħek. Int tajt il-glorja ta' dejjem lil San Dominku wara li temm il-missjoni li fdajtlu fuq l-art. Ilqa fiħdanek lil ħutra mejtin kollha li tul ħajjithom fuq l-art ożżew l-Evanġelju tiegħek. Nitolbu ibad mulej ħaddiema fil-Knisja tiegħek. Int trid li San Dominku jwaqqaf familja reliġjuża ġdida għat-tixrid tal-verità tiegħek. Iqaf magħna biex nibqgħu dejjem fidili għal din il-verità u nagħtu xhieda għaliha quddiem id-dinja bl-imġiba kollha tagħna. Nitolbu ibad mulej ħaddiema fil-Knisja tiegħek. Inta żilt lil San Dominku biex juri triq tas-salvazzjoni lil ħafna. Reġa' lura għal din it-triq lil dawk li tbedu minnha biex ma jintilfux għal dejjem. Nitolbu ibad mulej ħaddiema fil-Knisja tiegħek. Fit-tiba tiegħek mulej isma' it-talb tal-poplu tiegħek u bl-interċessjoni ta' San Dominku għamel li jseħħu dawn ix-xewqat tajba tagħna bi Kristu Sidna. Amen.
tibx dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sakrifiċċju għat-tifħir il-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Fil-ħniena tiegħek mulej u bl-interċessjoni ta' San Dominku, isma' t-talb li qegħdin nagħmlulek u bil-qawwa setana tas-sagrifiċċju li sejrin offrulek wettaq u ħares bil-grazzja tiegħek lil dawk kollha li jiddefendu l-fidi bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħar permezz ta' Ġesu. Għax biex timla bil-feħ l-Knisja tiegħek fil-festa ta' San Dominku, int tqawwiha bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaha fil-erf bit-tagħlim li hu xandar u tilqa' t-talb li jagħmilek għall-ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intenulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Ożanna fil-għoli tas-smawiet. Imbierek min ġej f'isem il-mulej, Ożanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla għall-kalċi reġerat il-ħajr tali disċipli tiegħu u qal: Ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ u minn tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nodulek ħajr għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li neħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għatillilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija, ma' reġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, ma' San Dominku u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebbħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew se nitolbu t-talba li għallimna Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, affrinna d-nubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġri iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna jitolbuk mulej minn kull deni għatina fit-tiba li nagħtihak il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Għana u nistennew nittamaw il-lena u l-miġja ta' Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħat lill-apostli tiegħek inħallilkom islim natikom islim tiegħi.
la tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li intrid fiha, inti tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej Ġesu tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi li xulxin. Ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jissow lilna se nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi l-bit ta' dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi l-bit ta' dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi l-bit ta' dinja għatina il-paċi. Mulej Ġesu Kristu, Iben Alla l-ħaj, bil-mowt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu int tajt il-ħajja lid-dinja. B'dan il-ġisem u d-dem qadis tiegħek eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Danu Ġesu l-ħaruf Talla li jneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħini aħna li aħna mistiedna din l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jisħolix li titħol ta' tis-saqaf tiegħi, iżda għid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem id-dem ta' Kristu jħarsuna l-ħajja ta' dejjem. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbuk Mulej biex il-Knisja tiegħek
fix-xewqa tagħha tar-rabta sħiħa miegħek titwettaq bil-qawwa ta' dan is-sagrament tas-sema li bih tqarbilna fit-tifkira ta' San Dominku. Għamel li bħalma imxiet ħafna l-qudiem bil-predikazzjoni ta' dan il-qaddis. Hekk ukoll issib il-għajnuna tat-talb tiegħu. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku l-mulej, Irroddu ħajr l-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha fis-soċjetà jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Minn żmien il-COVID ngħidlek fil-komunità għandna ħafna nies illi mhux biss qegħdin f'darhom imma mhumiex kapaċi jsajru għalihom infushom u m'għandhomx min jsajrilhom. Illum il-ġurnata għandna din il-kċina ta' Marta illi minnha kull ġimgħa joħorġu 1200 ikla li jkunu ġew msajrin minn 5 shifts ta' volontiera ta' 4 jew 5 min nies volontiera mħarġa għax ovvjament hija kċina li timxi fuq l-istandards industrijali, ikliet li mbagħad joħorġu fil-komunità permezz ta' tim ieħor ta' volontiera li propju darba fil-ġimgħa iwassal l-ikliet beneficjarji illi jkun ġew irreferuti magħna mill-kappillani, mis-social workers, minn nies professjonisti li jaħdmu fil-komunità illi jaraw illi daw in-nies għandhom bżonn l-għajnuna tal-ikel imma anke l-għajnuna li xi ħadd iwassilhom jgħidlhom kelma biex jaraw kif qegħdin. Kull ikla kieku kellna nħallsu għaliha tiswa madwar 5-6 euri jivarja skont jekk hux platt ġini jew kellha platt laħam. Imma permezz tal-benefatturi u l-fatt li l-biċċa l-kbira tax-xogħol issir mill-volontiera dan il-prezz inniżluh għal kważi €1 għal daqstant meta wieħed qiegħed jagħti pereżempju €30 qed jagħti biex persuna jkollha x'tiekol għal xahar sħiħ. Jew il-ħidma tal-komunità flimkien propju twassal biex inkunu nistgħu naraw illi ħadd u propju ħadd ma jkollu għalfejn ikun mingħajr bżonnijiet bażiċi bħal mhu l-ikel. Alla tagħna isma' t-talb tagħna eħles ejna u jieqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif mill-bidu issa dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma' t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi għafrinna dnubitna, eħlisna minn nar tal-infern. Kull ġenna li rebħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu tammet fi xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobsa ta' kuljum għatina llum, aħfirna dubitna bħalma naħfir minn uħħati għalina u la daħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-dinja. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Issa Marjom Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marjom Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marjom Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marjom Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
Birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija, bil-grazzi memlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija, bil-grazzi memlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija, bil-grazzi memlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija, bil-grazzi memlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija, bil-grazzi memlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima, urina li inti jomna għalik isma tal-btana. Ġesu, li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi affrinna d-nubitna, eħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenna li rwek kollha l-aktar il dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Tieni misterju tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smawwiet jitqażżes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobsa ta' kuljum atina llum, affrina d-nubitna bħalma nafri l-minu ħati għalina, u la daħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, amen. Slima lik Marija, bil-grazzi memlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija, bil-grazzi memlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija, bil-grazzi memlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija, bil-grazzi memlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija, bil-grazzi memlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija, bil-grazzi memlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija, bil-grazzi memlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija, bil-grazzi memlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija, bil-grazzi memlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija, bil-grazzi memlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima, urina li inti jomna għalik isma tal-btana. Ġesu, li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi affrinna d-nubitna, eħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenna li rwek kollha l-aktar il dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Tielet misterju tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna tagħna u sejjaħ għall-indiema. Missierna li inti fis-smawwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobsa ta' kuljum atina llum, affrina d-dubitna bħalma nafri l-minu ħati għalina, u la daħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, amen. Slima lik Marija, bil-grazzi memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija, bil-grazzi memlija l-mulej miegħek,
birkenti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, birkenti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, birkenti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, birkenti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, birkenti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, birkenti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, birkenti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, birkenti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, birkenti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna u għalik isma talbtana Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubitna, eħlisna minn nar tal-infern u l-ġenna li rwek kollha l-aktar il dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba misterju tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-apostli fuq il-muntanja Tabor. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfirna d-dubitna bħalma nafru l-minuħa tjalina, u la daħanix fi tiġrib iżdaħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, birkenti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, birkenti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, birkenti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, birkenti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, birkenti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, birkenti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, birkenti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, birkenti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, birkenti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, birkenti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma talbtana Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubitna, eħlisna minn nar tal-infern u l-ġenna li rwek kollha l-aktar il dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-ħames misteru meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija, it-tifkira tal-misteru tal-għajt. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek
ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. ħobza ta' kuljum għatina l-lum, għafrina d-dubietna bħalma nafru l-minuħa għalina, u la daħalniex fit tiġrib iżdaħlisna mid-deni jammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier u lill-Ibn u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik isma tal-tana Ġesu li twilet għalina u li tkun bnidem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubitna, eħlisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-erwek kollha l-aktar lil dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Salve Reġina, slima lik Sultana, om tal-nina, ħajja ħlewa u tama tagħna, slima lik, lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva, lilek li tniedu, aħna li nibku u nolfqu f'dan il-wied ta' dmuħ. Hija mela avukata tagħna dawallejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina, u urina wara dan it-trufnament li Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa, missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, għafrina d-dubietna bħalma nafru l-minuħa għalina, u la daħalniex fit tiġrib iżdaħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier u lill-Ibn u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Għall-irwieħ tal-Purgatorju, għatihom u milej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddirilhom. jistriħu ma fil-paċi, Ammen. il-litanija Lawretana, mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu smana, Kristu smana, Kristu il-qatt tal-btana, Kristu il-qattal btana, Missier Etern Alla, ħenna lina, Ibn Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu Qaddis Alla, ħenna lina, Trinità Qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlopalina, imqazza Alla, itlopalina, imqazza xebba ta' xbejbit, itlopalina, Om ta' Kristu, itlopalina, Om il-Knisja, itlopalina, Om tal-ħnina, itlopalina, Om tal-grazzja ta' Alla, itlopalina, Om muxebba, itlopalina, Om it-tama, itlopalina, Om liżjed safja, itlopalina, Om liżjed nadifa, itlopalina, Om bla teba, itlopalina, Om li tistħuq l-imħabba, itlopalina, Om tal-aġeb, itlopalina, Om tal-parir it-tajjeb, itlopalina, Om ta' min ħalaqna, itlopalina, Om ta' min salvana, itlopalina, xebba kolokal, itlopalina, xebba li tisħuq kull qima, itlopalina, xebba li tisħuq kull foħrija, itlopalina, xebba kollok seta, itlopalina,
għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma'Alla. Itlob għalina. Mera tal-Qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qadisom Alla. Kristu. Nitolbu. Għati l-inna għaddejja tijak mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem verġni, jinkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem. Bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li ġerrow fid-dinja għat-telfien tal-irwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarries tal-fiddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi. Kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Amen. Litanija qasira ta' San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. San Dominku. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla lina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetilna il-fidwa tiegħek. Inti tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-demm għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Giuseppe, arus kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.